Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-ġimgħa li ġej f'laqgħa li se jkollu kemm ma' laqdiet mhux governattivi li jimbuttaw il-petizzjoni firmata minn 29,000 ruħ u ma' rappreżentanti ta' 5,000 azzjonist se jispjega l-fatti kollha brabta mal-konċessjoni li ngħatat il-Konsorzju Midi fis-sena 2000. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar l-ammont li jrid joħroġ il-Gvern biex jixtri lura l-art pubblika li ngħata l-Konsorzju Midi, Dr. Abela wieġeb li skont il-konċessjoni mogħtija il-Midi jista' jiżviluppa 95,000 metru kwadru fuq Manuel Island. Qal skont ir-rata ta' kull metru kwadru fil-gżira wieħed faċli jikkalkula l-ammont. Madankollu għamilha ċara li l-Gvern mhux lest jikkumpensa miljuni ta' euro lil dawk li sejjaħ spekulaturi li qal diġà gawdew biżżejjed mill-isfreġġju li wettqu fil-Ponta ta' Tinje. Dr. Abela spjega li l-Gvern diġà tellaq li permezz tiegħu qed janalizza bir-reqqa l-kundizzjonijiet kollha tal-konċessjoni l-aktar klawżola 8 biex jassigura li l-obbligi kontrattwali qegħdin jitwettqu. Żied li huwa talab analiżi legali u oħra dwar proċeduri ta' ippjanar biex jiġi stabbilit jekk kienx hemm ksur tal-konċessjoni. Il-Prim Ministru qal li mhux jeskludi ebda forma ta' azzjoni, iżda saħaq li l-affarijiet iridu jsiru bil-galbu u ma tittieħidx azzjoni b'mod impulsiv li tista' ssarraf f'aktar ħsara milli ġiet. Tenna li m'hemm ebda deċiżjoni finali dwar l-iżvilupp ta' Manuel Island għax qal li jrid jiġi analizzat dak li se jirriżulta mill-analiżi tal-konċessjoni. Qal li l-azzjoni trid tkun kalibrata, igwidata minn pariri legali u l-prijorità tiegħu se tkun tal-poplu Malti wawċi u mhux tal-ispekulaturi. Qal li dan irid iseħħ f'dak li sejjaħ bħala ktajjen li poġġa gvern nazzjonalista fid-disajnijiet biex skontu jipproteġi lill-iżviluppaturi ta' dakinhar u mhux lill-poplu Malti wawċi.